Fl-okkażjoni ta' jum il-ħaddiem il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard flimkien uffiċjali mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA u l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA żaru sit ta' kostruzzjoni fiż-żona industrijali tal-Marsa. Il-Ministru Attard saħaq li jum il-ħaddiem din is-sena qiegħed ikun iċċelebrat fl-isfond tas-sena li fiha saru riformi sostanzjali fis-settur tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol b'liġi ġdida għas-settur u regolamenti ġodda f'numru ta' oqsma, inkluż dak tal-kostruzzjoni. B'riformi ewlenin jinkludu wkoll regolamenti ġodda dwar siti stand-alone, assigurazzjoni obbligatorja, il-liċenzjar tal-bennejja u l-kuntratturi u anke servizzi ġodda għal ħaddiema u ċittadini affettwati bis-servizz tal-helpline wieħed li ta' 8 u servizzi addizzjonali ta' avukati u periti bl-ħlas għal dawk affettwati mill-kostruzzjoni. Wieħed mill-akbar impenji politiċi li dħalna lieh bris il-ħaddiema tagħna kien meta approvajna mill-Parlament il-liġi marbuta mas-saħħa u s-sigurtà. Liġi li bidlet il-qafas leġislattiv li kien f'pajjiżna l-20 sena u b'tali mod li sanna liġi li tista' tkompli twassal għal tisħiħ aktar tanġibli f'dan is-settur. Fil-fatt f'dan ir-rigward fl-aħħar xhur anke rajna li nkomplu nibnu fuq din il-liġi inkluż b'regolamenti ġodda għal dawk li huma siti ta' kostruzzjoni u anke reġistru ta' nies kompetenti.